hija tkompli tagħmel il-ħidma tagħha. Aħna qegħdin hawnhekk fil-green room fejn hawn xi kantanti li ħadu sehem fl-edizzjoni ta' dina s-sena tal-Festival Lanja tal-Poplu. Għandna magħna wkoll kantanti li huma stabbiliti li ħan nitkellmu magħhom. Però qabel xtaqt li nagħmel ħsieb qasir fuq il-kanzunetta Maltija. Kanzunetta Maltija li nistgħu ngħidu rat il-bidu tagħha fl-1960 meta iż-żgħażagħ ħaddimansara organizzaw l-ewwel Malta Song Festival. Imma għalkemm kien il-Malta Song Festival, f'dan il-festival kien hemm 8 kanzunetti bit-Taljan. Kien hemm kanzunetta waħda bl-Ingliż u waħda bil-Malti. Jekk insaqsu ħafna minn daw il-kantanti li kienu ħadu sehem f'dak l-ewwel Malta Song Festival għadhom ħajjin magħna sal-lum, għadhom mimlijin bil-omor. Imma huwa sinifikattiv li kanzunetta waħda biss kienet bil-Malti u l-uniku kanzunetta jekk issaqsi min jiftakar dik il-kanzunetta hija propju l-kanzunetta li kienet bil-Malti. L-għada tal-festa ma' Vitorin. Għaliex? Għaliex il-qawwa tal-ilsien Malti huwa maġun mal-identità tagħna. Għaddaw iż-żminijiet u fis-snin 60 mbagħad kellna l-indipendenza politika li żgur xpurunat l-interess f'dak kollu li hu Malti fil-letteratura u anka fil-kanzunetta Maltija. Iżda kellhom jgħaddu iktar snin lejn in-nofs ta' snin 60 meta rajna semmejna l-letteratura twilet il-moviment hawn mill-letterarju fl-1967. Ħareġ Freddy Portelli u l-Malta Bams blajta ta' Viva Malta. Issuktaw isiru aktar festivals fl-bliet u fl-irħula Maltin. Kien hemm il-prekursur anka ta' dan il-festival l-Anja tal-Poplu. Kien hemm festival li kien jiġi organizzat mill-Jove Enterprises, il-Malta Folk Song Contest. Mbagħad fl-1971 il-YTC ġietom l-idea li jibdew dal-festival sakemm fl-1973 twilet l-Anja tal-Poplu kif nafuh illum. Festival li ta' vuċi lill-poplu Malti u Awċi. U nixtieq li anka naqralkom x'kiteb Manuel Mifsud, wieħed mill-pjunieri ta' dana il-festival dwar l-Anja tal-Poplu, il-festival tal-Anja Maltija. L-Anja Maltija hija dik li tinterpreta il-ħajja ta' niesna f'xi wieħed mill-aspetti tagħha. Il-problemi, il-gosti, ix-xewqat, il-beżat, il-mentalità, id-drawiet tagħna fi kliem qasir. L-ambjent soċjo-kulturali tal-poplu Malti hija xitla li l-eruq tagħha trabbew fil-ħamrija Maltija u baqgħu hemm. U llum it-38 edizzjoni mill-1973 il-Festival l-Anja tal-Poplu mhux biss rabba l-eruq, iż-żerrija li żeraw Dum Morris u l-kollegi tiegħu tal-YTC nibtet. U qegħdin naraw illum iżbuħija, ir-rikkezza tal-kanzunetta Maltija. U pjaċir li propju ħdejja hawnhekk għandi bniedem li jismu huwa maġun u parti mill-istorja tal-Festival l-Anja tal-Poplu. Il-kantawtur jiena ili nammiraħ il-Walter Mikallef ħafna. Kont nieħu pjaċir indoq id-diski tiegħu u għadni nieħu pjaċir indoq id-diski tiegħu fuq l-istazzjon tar-radju. U pjaċir Walter li rġajna ltqajna l din l-okkażjoni l-Anja tal-Poplu. Xi fisser għalik dan għall-festival, Walter? Naħseb dak il-festival li tani l-vuċi. Ta' vuċi l-lirika li nikteb jien u l-mużika. U kienet xi ħaġa sabiħa immens. L-ewwel nies għal mod kif issir dari konna niltaqgħu u konna min għandu 4 kelmiet u m'għandux min idoqqlu l-kitarra konna nitilgħu u ndoqqu l-kitarra għal kull min m'għandux kitarra. Jew nagħtu vuċi lil min ma kellux il-vuċi. Allora jew inkanta xi 4 kanzunetti waħda tiegħi u xi 2 jew 3 oħra ta' ħaddieħor. U kien hemm dik il-nisġa ta' ħbiberija li kienet sabiħa immens. U għada l-lum ukoll in-nisġa ta' ħbiberija x'naraw anka fil-festival propju fil-ġranet li qed insegwu bħalissa. Fatt, il-ħaġa li baqgħet ħajja fl-Anja tal-Poplu. L-Anja tal-Poplu minn dejjem kien, jiena niftakru fil-bidunet, jagħti vuċi lil daw kollha li jridu jgħidu xi ħaġa.
jiena bħala kantawtur li kont nikteb kanzunetti u ħafna drabi kienu jibqgħu fil-kexxu jew konna xi barbecue u kienu jgħidu li l-lista kemm tajba di missek issemmaħħa x'imkien, missek tirrekordja. Imma fejn? Hekk mhux il-barbecue fejn? Fl-aħħar inqala da il-festival u niftakar l-ewwel darba li ħadd sem kellna kanzunetta jien George Pollack u Lillian illi kien jisimha tal-imqaret. Sempliċi. Imma mek smajt kanzunetti bħal Ħonduq ir-Rumien u Vassalli ta' Manuel Mifsud u dan li nixtieq nagħmel, dan nixtieq ngħid jien. U minn hemm mbagħad bdejna mixin. Huma tawni direzzjoni u bdejna mixin il qudiem rajna bidla sħiħa fi-stili ta' kanzunetti, bdiet tidħol il-kanzunetta li toqros, li tikkritika, għamilt żmieni, jien għamilt il-parti tiegħi. Illum il-ġurnata qed noqgħod naqra lura kemm għaliex għandi naqra żmien. Imma dak mhux importanti. U għandi tfal żgħar, allura ma jibqalix il-ħin. Imma tara oħrajn żgħar qed jitilgħu għandhom lirika sabiħa, għandhom kliem immens kemm hu profond, mużika tajba, illum il-ġurnata l-għanja tal-poplu, is-sound huwa perfett, ħalli fall ħiġ li kien hemm sfortunatament. Imma il-bqija tibda tgħid vera qed tsir produzzjoni tajba. Toħroġ is-CD, tisma' l-kanzunetti u hemm kanzunetti tajbin ħafna. U nispera li jibqa' sejrin hekk. Illum hawn ħafna tajbin. Jiena ma nistax ikolli lilek hawnhekk ħdejja u ma nsemmix il-kanzunetti ta' protesta. Żgur li kont ispirat minn Bob Dylan fl-istil tiegħek, fil-stil tal-bidu tiegħek. Meta jkollok kanzunetta Tihom Widen, meta jkollok kanzunetta In-Nofsinhar. Kif kellek il-gazz li għaliex irridu ngħidu li 20 sena ilu ma kenniex dik il-mentalità iktar tolleranti dwar dak li wieħed jgħid u jikkritika daqskemm illum. Xħajrek u xtak l-impetus li inti tajt dak li għandek tajt? Kif semmejt il-Bob Dylan, semmilek il-Cat Stevens, il-Sting, tas kemem illi kidbu, u jekk għamlu għadak ma namlu għaxaħna. U 20 sena ilu, dak iż-żmien tkun għadek naqra moħħerriħ, tkun għadek bil-grinta tal-protesta, u għalhekk iż-żgħażagħ huma tajbin fil-għanja tal-poplu, għax huma jħossu ikunu għadhom ma ntaġnux mis-soċjetà u daħlu f'dik iċ-ċerta triq li kulħadd jistenna minnek. Ikunu għadhom rridu semmu leħenhom u jgħidu dak li għandhom fuq l-istonku. U naħseb illi għatem. Għalkemm illum sorprendejt ruħik kien hemm kanzunetta persuna avvanzata u ħadgos ħafna nismaħħa. Le, iż-żazax huwa fenomenu ta' rinaxximent fl-interess tal-kanzunetta Maltija naraħ. Jien anke ħafna gruppi li qegħdin jimbtu joħorġu proġetti interessanti ħafna. Qed insemmu l-proġetti. L-aħħar mistoqsija, Walter. X'għandek maħżun għal-ġejjieni fil-qasam mużikali, ovvjament? Il-ħolma tiegħi għandi kanzunetti miktuba tfal li nixtieq noħroġhom. Hemm ċans li nagħmel CD ieħor jekk il-finanzi jgħinuni. Imma il-bqija dawk huma l-ewwel l-iktar tnejn importanti. Jiena ngħid mhux il-finanzi biss jgħinuk, jekk anke aħna x-xandara ngħinukom. Għaliex intom qegħdin tagħmlu ħafna xogħol u għandna stazzjonijiet u dinna ngħidha b'weġa li jinjoraw għall-kanzunetta Maltija. Kanzunetta Maltija bil-Malti għandna nisimgħu kull tip ta' kanzunetta. Għaliex il-kanzunetta m'għandix lingwa, m'għandix frontieri, imma jekk aħna l-Maltinu Lawċin, jekk aħna x-xandara Maltinu Lawċin, ma nagħtux ħin għall-kanzunetta Maltija, min se jagħtiha? Hemm bżonn serju illi wieħed jara u jifhem illi l-ilsien Malti huwa l-ilsien rikonoxxut illum hija fatt li huwa lingwa li qiegħed fl-Ewropa wkoll. Allura hemm bżonn illi kulħadd jagħti sewu u ngħiduha kif inhi. Hawn kanzunetti Maltin bil-Malti li huma tajbin ħafna. Hawn Corazon illi taf tgħidlek aktar minni għax għandha kanzunetti vera sbieħ.
Proset ħafna Walter naf li qegħdin jistennewk biex tmur tkompli bil-ħidma tiegħek. Nirringrazzjak u nawguralek ħafna aktar ħidma favur il-kanzunetta Maltija u żgur li anka nirringrazzjawk għas-sem li tajt fl-istorja tal-kanzunetta Maltija, speċjalment fl-istorja tal-Anja tal-Poplu. Grazzi ħafna Walter.